fl-intervista ma stajniex nifmu kif bil-lejl kien jorqod wara li jkun qata ras xi ħadd. L-aqwa li kont nagħmel xogħli sew. Biex nispjegalek b'żewġ sentenzi, xogħli kien li nesegwixxi l-ordni mingħajr ma jsaqsi mistoqsijiet u li qiegħed inkun uman u maġġel fl-esekuzzjoni biex il-ħati ma jkunx torturat. Għalhekk kont noqgħod moħħi mistrieħ li qed nagħmel xogħli sew. Kif kien ikun ċert li l-persuna kundannata ma kienitx innoċenti? Non. Le qatt. Li kieku kont insir naf kienet tkun traċedja. Imma le qatt ma ġrat. Għandi d-dokumenti kollha ta' kull ħati, ta' kull esekuzzjoni. Staqsejnieh, kont kellimhom qabel tinżel ix-xafra fuq onqhom? Le, kont inħares dritt f'għajnejhom. Ma kontx nitlaq ħasti minn fuq għajnejhom. L-għajnejn huma l-mera tar-ruħ. Kont nipprova nimmaġina x'qed jaħsbu ftit sekondi qabel il-mewt. Kont ngħid ftit sekondi oħra u din il-persuna se tkun bla ħajja. U jien ser inkun għadni ħaj. Kont ngħid tajt sejjef ħajja oħra dan. Dan ftit sekondi oħra ser ikun jaf. Darba poġġejt fl-istess post eżatt fejn ikun hemm il-ħati. Eżatt qabel tinqata' rasu. Biex naraw ma x'ikunu qed jaraw minn dik il-pożizzjoni. Twerwirt. U mbagħad ir-riħa lix-xom, ir-riħa ta' demm uman. Kera ħafna, vera kera. Staqsejnieh kemm qatel nies bil-giljottina. 200. 10 snin għamilt 200 esekuzzjoni bil-giljottina. Missieri laħaq għamel 300 oħra. Mon père près de 300. Staqsejna, inti kont kull lesta mela tal-bojja ta' Saddam Hussein? Je pense que Saddam Hussein, c'est un dictateur. Sepp li Saddam huwa dittatur miġnun. Kwistjoni delikata ħafna. Saddam jixraqlu li joqtluh għax wettaq ħafna atroċitajiet. Imma f'dan il-każ tidħol ħafna l-politika. Għalhekk forsi naħseb li aħjar ħallew ħaj. Għal settur ta' Iraqini kienu jarawha li tiltilhom l-eroj. U hekk kar. Que le tuer parce que tuer il va venir un héros. Fernand illum għandu 75 sena. Marit serjament bil-kanċer. Ma nawi. Illum l-istess għadni. Nħobb in-nies, in-nepotijiet, forsi tinstema ftit stramba. Imma iva nħobb il-ħajja. Nħobb ħajti kif illum anke jekk għandi kanser. Imma sissa għadni għaddej. Ħafna nies jimmaġinaw li esekuturu xi mostru. Le, persuna normali. Minix ikraħ lanqas. Jien persuna sensibbli ħafna. Kif tista' tkun persuna sensibbli u tagħmel xogħol li kont nagħmel jien? Il-bniedem u esser u komplikat. Qabel tlaqna, Fernand jurina r-ras maqtuwa li jżomm ġo vażett bħala tifkira tax-xogħol li kien jagħmel.